Id-dokumenti storiċi jistgħu jkunu għajn rikka ta' kliem Malti qadim li jew naqas ħafna l-użu tiegħu, jew inqatal kollox. Fost dawn id-dokumenti nistgħu nsemmu dawk notarili li xi minn daqqiet kienu jinkludu kelmiet bil-Malti. L-istoriku Godfrey Wettinger għandu ġabra lessikali ta' din ix-xorti fil-ktieb Kliem Malti qadim. Wettinger għamel ir-riċerka tiegħu fl-arkivju notarili, għamilha mhux biex jiġbor il-kliem bil-Malti, għamilha biex jifittex fuq l-sira xi teżi tad-dottorat tiegħu. Mbagħad kompla imur l-arkivju notarili biex ikompli riċerka fuq l-oqsma li kien għażel. U fuq medda ta' 40 sena irnexxielu jiġbor ukoll 100 kelma bil-Malti. Ovvjament dan huwa fost l-eqdem kliem bil-Malti ddokumentat li għandna, imma l-isim Malti kollu li ġej mill-Arbi huwa qadim daqs dan il-kliem naturalment. Il-kliem qadim li sab Wettinger sabu qalb sentenzi miktubin jew bil-Latin, jew bl-Isqalli, jew bit-Taljan. Ħafna drabi n-notara Maltin qabel ma kienu jisemmu il-kelma bil-Malti jgħidu u l-poplu din isejħilha din il-ħaġa isejħilha. Ħafna drabi wkoll isemmu illi din il-kelma se jagħtuha bl-isem Malti u ġielu deskrivew bħala lingwa Afrikana jew lingwa Maltija. Ħafna minn dan il-kliem bil-Malti jiddeskrivi partijiet differenti tad-dar Maltija jew tar-razzett, jew nkella huma l-kuluri bil-Malti, il-kulur ixeb, pereżempju fenek ixeb. Jiġifieri il-pil li jagħti fil-Gris kien sa preferenza għal barri ta' lewn ikħal. Ikħal bit-tifsira ta' iswed. Wettinger sab kelma sabiħa bħal miġles li tfisser is-salott. Fil-Medjuevu l-Maltin ma kienux joqogħdu bil-qiegħda fuq siġġu jew fuq bank, imma kienu jpoġġu bil-qiegħda mal-art. U il-kamra fejn kienu jpoġġu bil-qiegħda kien jgħidula l-miġles, din hija kelma li llum ma għadniex ngħidula. Kileb sab xullil. Il-kileb huwa ġebel li jirfet ix-xorok tal-qasba. Ix-xullil huwa bħal ħajt tas-sejjeħ imma li jkollu naħa minnhom lixxa. U meta inti tibni bix-xullil inti tħares lejn in-naħa lixxa biss. Sab il-kelma sqifa, speċi ta' sqaq imsaqqaf li jagħti għal 3 djar differenti, sqifa. Kellu jkun Wettinger biex jagħti bidu għall-istorja tal-isim Malti kif nafu għallum, jiġifieri bbażata fuq ejjun miktubin, fuq dokumenti. Qabel konna nitkellmu fuq l-istorja tal-isim Malti fuq dak li naħsbu li seta' ġara. Jiġifieri meta Wettinger kien isib kelma jew 2 jew 3 u jikteb dwarhom mhux biss kien qed jagħtihom il-ħajja, imma kien qed juri is-sem tal-Malti x'kien fis-soċjetà medjevali. Jiġifieri notar jista' jikteb kuntratt sħiħ bl-Isqalli, imma imbagħad kien isib diffikultà biex jirreferi għal kileb għaliex it-traduzzjoni bl-Isqalli ma kienx ikun jafa jew nkella il-ħarrieġa jew nkella kamra bix-xullil. Kif qed tiddeskrivi xullil bl-Isqalli jew bit-Taljan jew bil-Latin? Jiġifieri dan il-ktieb jiswa għaliex jippreżenta l-kultura tal-Maltin fil-Medjuevu. L-aktar li jinteressa ma għandix dubju jiena lir-raħħala li jirabbu l-annimali u lill-periti li ikollhom bżonn tant kliem li jiddeskrivi id-dar Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.